Rajt l-nis imqita u sikta, bitċar jidru xejn kontenti. Tħajjart noħroġ għal-politika, għazilt li nkun indipendenti, blebda ntħil suġġerimenti. Nistipota kull familja dija xkoda, namel djar tal-kontentizza, tisma daqqu tiħu pizza, ma s-sinizza u tkun baħbuħ. Meta li nistipota, wera namel kelma soda, l-batutu l-flir jitpaxxa, lebda battu lebda taxxa, brata baxxa nieħdu r-ruħ. Marriċ nwaħħal kartelluni, għax ma dix xi ħaġa nvoga. U l-ħomor u l-bluni, tajċ kem najjar biex nizvoga, nwaħħal fihom li hawn id-droga. Nistipota, għal kulħadd iddur ir-rota, nifrankaw is-sagrifiċċji, xemma naqsu mill-kapriċċi, xejn intriċċi ħadd ma jsum. Meta li nistipota, fil-pajjiż progress tinnota, kulħadd jiġi jimxi wrajja, ma tollix kallin il-ħajja fuq saqajja Malta tqum. Nistipota, indur dawra ma' kull skola, l-ommijiet jajdu li grazzi, għax li tfal nofri l-pitazzi, kodba u tazzi ħalib sħun. Meta li nistipota, u sew naqbez l-akbar kwota, ġejta bxejn noħodkom Spanja, inħalsilkom ix-xampanja, ta' warajna jħalsu djum. Nistipota, it-TV taġ kem jissoda, kem għal-profs, kem għall-idiota, ċaru tont, ħadd ma jomoda, blebda roda salamun. Meta li nistipota, nirranġaw ma tal-Europa, unġiplaw taġ kem miljoni, paga l-mara dar kelmuni, raġel xogħol pal-honeymoon. Nażel isem li jibrilla, bil-lejl jixel il-eq binar, tiegħi il-kbir partit tas-silla, u fl-arma nwaħħal ras ta' ħmar.